Uffiċjali midwana ta' Malta irnexxilhom jinterċettaw mal-4,300 kilogramma ta' kannabis u 50 kilogramma ta' kokaina f'żewġ tfittxijiet separati li saru fl-aħħar jiem fil-Freeport. L-ammont konsiderevoli ta' droga kienu destinati għal Tripli fil-Libja u Slovenja rispettivament, qalet stqarrija midwana. Fil-każ tal-kannabis din instabet moħbija fi fran industrijali li kienu qed jinġarru f'kontejner minn Marokk għal-Libja wara li l-uffiċjali ġihom suspett u ddeċidew li jagħmlu tfittxija intensiva, inkluż bl-scanners fejn instabu diversi inkonsistenzi fil-materjal li kien qed jinġar. L-operazzjoni kienet waħda komplessa u l-uffiċjali ħadu mal-jumejn bl-għajnuna tat-taqsimiet tal-klieb u tan-narkotiċi tal-Pulizija u membri tal-Protezzjoni Ċivili biex setgħu iżarmaw l-ifran u jsibu droga fil-partijiet ta' ġewwa tal-ifran. Din is-sejba meqjusa bħala impressjonanti mhux biss minħabba l-kwantità ta' reżina li nstabet anke fuq livell internazzjonali, iżda għax il-magni kienu mibnijin apposta biex ma jiġux interċettati. Jirriżulta li l-valur ta' din id-droga fis-suq ilaħħaq 13 miljun euro. Sa dan it-tant fl-istqarrija tħabbar ukoll li dwana fl-aħħar jiem ukoll interċettat il-50 kilogramma ta' kokaina moħbija f'kontejner li kien qed jivvjaġġa mill-Ekwador lejn is-Slovenja. Biż-żewġ każi ġew infurmati l-maġistrati tal-Assa li nidew inkjesti separati.